Il-Ministru Joe Etienne Abela ddejja u xeba jaħdem fil-kabinett ta' Robert Abela. Dan ġi żvelat mill-gazzetta Il-Mument illi tirrapporta kif Joe Etienne Abela jixtieq li b'mod immedjat jirritorna jaħdem fil-professjoni medika sabiex jitbiet mill-ambjent tossiku li qiegħed ikollu jħabbat wiċċu miegħu ġurnata wara l-oħra. Ambjent mifni bi ġdied intern, gambetti u manuvri minn wara dar il-Ministri stess. Huwa propju minħabba dan l-ambjent ta' nkwiet intern li Robert Abela qed iħejjir ix-xafil xi ħaġa li tidher imminenti. Joe Etienne Abela qiegħed jissuġġerixxi lil Robert Abela biex jieħu din l-opportunità ta' ċaqliq fil-kabinett tal-Ministri ħalli lilu jneħħilu r-responsabiltajiet li għandu fil-preżent. Iżda l-pjan ta' Robert Abela kien li jagħmel lil Joe Etienne Abela Ministru responsabbli mis-saħħa minflok id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Dan hu xenarju ġdid li qed jiġi żvelat flimkien ma' dak li ġi żvelat fil-jiem li għaddew meta l-ġurnal In-Nazzjon irrapporta li Robert Abela jrid lill Ministru Anton Refolo iwarrab minħabba l-każ tal-famuża ġebla ta' valur storiku li spiċċjat fil-bitħa tad-dar tiegħu. Minkejja dawn ngħidut persistenti sa issa ħafna membri tal-kabinett qed jirreżistu li jkun hemm ċaqliq sinifikanti. Bl-uniku wieħed affettwat sa issa jkun il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li mill-portafol tiegħu ittieħidlu l-mali ta' investments. Mhux ta' bxejn li Caruana spiċċa frustrat fl-aħħar laqgħat tal-kabinett, xi ħaġa li ma ġietx miċħuda. Vera ma li hemm dawn il-konflitti bejn u bejn pereżempju il-Ministru tal-Finanzi, ġifieri hemm allegazzjonijiet li daw prattikament ġew wiċċ kważi letteralment ġew fl-idej, vera? Nitbissem naqra ħanibdew minn hekk. Inti qed tikkwota bloggers li jiena dawk il-blogs noħodhom with a pinch of salt. Mark Camilleri huwa giddib. Jiena nerġa' ngħidlek kif erġa' qedtlek il-blogs noħodhom tal-juma. Mhux Michael, m'għandix inżid ma ċaħaditx li ġart vera, għadet tajt li il-blogs kemm il-darba gidbu, però f'dan il-każ għalet affarijiet oħra. Nasab minti xed tisma' xed ngħid. Nasab minti xed tisma' xed ngħid. Endi saqsik. Jiġri Mark Camilleri f'dal-każ gideb iva jew le għax li mistoqsija. Imma ħelu, jiena qed ngħidlek bażi. Mark Camilleri f'dal-każ. Paċenza. Intant kollox qed jindika li fil-ġranet li ġejjin se tkompli tiżdied it-temperatura politika għall-Prim Ministru, speċjalment jekk ta' madwar jibqgħu jirreżistu x-xenarju ta' rixafil.